Minkejja tkabbir fil-popolazzjon u fl-attività fih danu, pajjiżna qed imur kontra dak li hu meqjus normali u r-rata ta' kriminalità rrappurtata minflok żdiedet baqgħet stabbli. Jinnota dan ir-rapport annwali tal-kriminalità li ħares lejn is-sena 2017. Ir-rapport wera kif fost l-oħrajn kellna tnaqqis ta' 2% f'rapporti dwar pickpocketing u tnaqqis ta' 9% f'rapporti ta' kriminalità ta' natura sesswali u filwaqt li rapporti ta' vjolenza domestika naqsu b'1%, il-vjolenza fuq l-uffiċjali pubbliċi żdiedet b'12%. Iż-żieda ta' attività kummerċjali f'pajjiżna waslet għal żieda wkoll fi kriminalità bħal serq minn stabbilimenti u ħwienet u frodi. Barra minn hekk, statistika interessanti hija dik ta' Paċeville hekk kif fl-2017 ir-rapporti ta' kriminalità f'Paċeville niżlu minn 3,100 rapport għal 1,800. Dan ifisser li f'sena kien hemm tnaqqis ta' 1,300 rapport ta' kriminalità. Ir-rapport juri wkoll minn liema pajjiżi l-iktar li kellna residenti fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. F'dan il-każ l-istatistika turi taħlita ta' nies minn pajjiżi differenti bl-aħħar snin juru żieda sostanzjali minn pajjiżi fin-naħa t'isfel tal-Ewropa anke minħabba żieda immigranti Ewropej f'pajjiżna. Il-Ministru tal-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia qal kif id-data miġbura se tkun użata mill-Pulizija għal target policing. Dan filwaqt li l-Ministeru se juża l-informazzjoni biex jara xi bżonn hemm ta' tarif li n-nies jistgħu jingħataw biex jevitaw li jisfaw vittmi huma stess. Dan imur jitfit mal-ħidma kontinwa mal-investiment li qed isir, inkluż bit-tnedija riċenti ta' 10 vetturi ġodda tad-distretti. Min-naħa tiegħu il-professur u kriminologu Xavier Formosa saħaq li meta jismu politikanti u persuni pubbliċi allegaw li l-kriminalità f'pajjiżna żdiedet biex jaċevolaw l-aġendi tagħhom huwa jirrabja li dawn l-istess allegazzjonijiet ikunu qed isiru mingħajr ma jħarsu lejn il-fatti. Dak li nixtieq huwa dik ta' snin wara snin ta' li meta jkun hemm dubju ta' x'inhuma n-numri reali japproċċawna bħal riċerkaturi u anke nifforwardjawlhom dak in-numri biex ikunu jistgħu jagħmlu analiżi tagħhom. Imma l-inqas il-statements li jsiru jkunu għabbażi ta' fatt. Għal ma jkunux fuq spekulazzjoni, għax spekulazzjoni ġib dak li ngħidulhom moral panic. Il-biża' li l-crime qed jiżdied għal perċezzjoni tagħna tkun li vera qed jiżdied.